Il-kitba tiġi klassifikata f'diversi kategoriji imsejħa ġeneri, bħal novelli, ir-romanzi u l-poeżiji. F'din ir-rokna niltaqgħu ma' Dr. Mario Aquilina, lettur tal-Ingliż u espert tal-essej, sabiex jgħaddilna aktar tarif dwar dan il-ġeneru partikolari. L-ewwel ħaġa, id-definizzjoni tal-essej mhijiex xi ħaġa faċli. Infatti l-essej bħala forma ta' kitba hija ħafna drabi karatterizzata minn stili differenti. Però jekk konna nħarsu lejn dawk l-aspetti li jaqdu daw il-forom differenti nistgħu ngħidu li l-essej hija forma ta' kitba x'aktarx qasira, imnebħa minn esperjenzi personali, vuċi personali, li però titratta suġġetti varji. Ġifieri suġġetti jistgħu varjaw minn affarijiet trivjali għal affarijiet serji ħafna. L-istorja tal-essej hija marbuta ħafna drabi mal-kittieb Franċiż Michel de Montaigne li għal tmiem is-seklu 16 kiteb dawk li hu sejjaħ essej li mill-Franċiż tfisser prova u dawn kienu kitbiet dwar ħajtu imnebħa mill-esperjenzi tiegħu dwar suġġetti differenti ħafna. Da jikteb dwar il-mewt, dwar l-imħabba, dwar l-indiġestjoni, dwar suġġetti varji. Però jgħidilna li s-suġġett prinċipali huwa n-nifsu. Jifieri l-essej ħafna drabi għandha dik l-element personali meta titratta dawn is-suġġetti differenti. L-istil tagħha tkun stil ta' konverzazzjoni, ma tkunx formali żejjed, u tqis lill-qarrej bħala udjenza importanti għal ħsibijiet tal-kittieb. Ġifieri kittieb ħares lejn ħajtu u jipprova jesplora il-ħsibijiet tiegħu. Il-proċess huwa importanti, ġifieri l-essej ma tagħtikx risposti, iktar ittik mistoqsijiet. Il-terminu essej nużawh ħafna drabi b'mod liberu biex nirreferu għal kitbiet differenti ħafna. Eżempju nużawha biex nirreferu għal dawk li nagħtu l-istudenti biex jagħmlu l-homework. Però l-essej differenti mill-komponiment li huwa dak li nassoċjaw biss mal-edukazzjoni. Huwa differenti wkoll mill-artiklu. L-artiklu huwa tip ta' kitba li għal volja għandu similaritajiet kbar mal-essej huwa iktar marbut ma' dak li qed jiġri issa. L-essej taqbad dak li qed jiġri issa, il-kontemporanju, però jipprova il-kittieb ikollu relevanza il-lin minn dak li qed jiġri issa. U wkoll differenti ftit mis-saġġ. Fil-Malti il-kelma saġġ u l-kelma essej ġeneralment nużawhom bl-istess mod. Però l-kelma saġġ li ġejja mit-tradizzjoni Taljana tal-essej hija iktar marbuta ma' kitba pjuttost iktar teknika, iktar xjentifika, iktar akkademika. Il-kelma essej li ġejja mit-tradizzjoni Ingliża u Franċiża fil-Malti tirreferi għal kitba li tista' tkun ukoll iktar personali u inqas strutturata. Fl-1938 Giuseppe Catcuti kiteb artiklu għal-Leħen il-Malti dwar dak li ħoss li hija n-nuqqas kbira ta' essays fil-letteratura Maltija u jgħid li hemm biss sa fejn jafu 4 kitbiet li jista' jsejħilhom essays, 2 minnhom ta' Giuseppe Aquilina. Issa, Oliver Frigieri fil-Dizzjonarju ta' Termini Letterarji wkoll jitkellem dwar in-nuqqas tal-essej fil-letteratura Maltija. Għal volja jagħti xi eżempji fosthom Giuseppe Catcuti, Giuseppe Cassar-Policino, Giuseppe Aquilina, Nino Cremona, anke Alfred Sant u oħrajn li jistgħu jitqiesu bħala essayists Maltin. Jiena nemmen li l-essej letterarja, dak li bl-Ingliż isejħulha the personal essay, hija rari fil-letteratura Maltija għal ħafna raġunijiet. Però qed issir riċerka kontemporanjament issa waqt li din nitkellmu dwar jekk hemmx tradizzjoni Maltija li forsi rridu niskopruha iktar. Wieħed mill-kittieba kontemporanji fl-opinjoni tiegħi kiteb l-essej huwa Emanuel Mifsud li l-kitbiet tiegħu ħafna drabi jinnavigaw il-personali u l-politiku b'mod li fakkarni ħafna dawk li jagħmlu essayists fl-Ewropa u fl-Ingilterra. Hemm studenta tal-PhD fil-Malti, Jessica Mikallef, u anke bl-għajnuna tal-supervisors tagħha. Jiena qiegħed tnejn, però wkoll hemm Professor Adrian Grima qiegħda tipprova tagħmel riċerka dwar l-istorja tal-essej
Għax temmen u naħseb li huwa punt importanti ħafna li jekk nkunu kapaċi insibu dawk l-eżempji fil-letteratura Maltija li huma tajbin għal din it-tradizzjoni, nistgħu narawha iktar fil-kitba tagħna. U l-essej hija importanti fil-kitba pubblika minħabba l-fatt li ttina l-opportunità li ninnegozjaw il-personali mal-politiku. U jien naħseb li din hija xi ħaġa importanti għal kuntest Malti. Ħalbiżar ismu miegħu. Dan huwa ktib ta' stejjer fejn in-normali jsir stramp u l-istramp isir normali. It-tim tagħna ltaqa' ma' David Aloisio, l-awtur ta' dawn in-novelli, u rebbieħ ta' Premju Nazzjonali tal-Ktieb sabiex jagħmel passejn fit-toroq ta' Ħalbiżar. Ħalbiżar kien beda bħala esperiment. Ġifieri bdejt nikteb ġeneru illi qatt ma bdejt nikteb qabel, li qatt ma kont nikteb qabel. Ngħidlek il-verità kien perjodu diffiċli f'ħajti li kelli bżonn nikteb xi stejjer daqsxejn tad-daħq. Sewwa minn hemm bdiet l-istorja ta' Ħalbiżar u kont niftakar dak iż-żmien kont naqsamhom ma' sħabi li kienu jieħdu pjaċir joqogħdu jitqu u jaqrawhom u minn waħda ktibt tnejn sakemm imbagħad l-ewwel pubblikazzjoni kien fiha 12 l-istorja, u mbagħad it-tieni pubblikazzjoni il-pubblikatur kien qal li żid tnejn oħra u ġew 14. L-iskop kien dak illi nieħu pjaċir niktibhom u nagħti pjaċir ukoll lil min jaqrom. Ġifieri jiena li naqra ħafna letteratura bil-Malti xi drabi u anke l-istudenti tiegħi jgħiduli ħafna drabi l-letteratura tkun daqsxejn serja, daqsxejn depressanti, le u rrid nagħti dan il-kontribut li nagħti xi ħaġa li tnisseld bis-sima f'dak li jkun. Ħalbiżar huwa dar raħal fittizju li vvintajt jiena sewwa, imma ovvjament huwa rappreżentattiv tal-ħajja fl-irħula, sewwa jiffoka fuq koppja mezzeta Connie u Dominic, u hemm ovvjament ħafna karattri sekondarji oħrajn. Ħalbiżar huwa satira tal-Maltin u kif ngħid fid-dedika li ktibt huwa dedikat lil dawk ix-xurtijati li jafu jitqu bihom infushom, ġifieri jiena inkluż. Kemm hu sabiħ li nkunu kapaċi nikkritikaw lilna nfusna, dik li ngħidula autokritika u ġvera. U f'daw l-istejjer nagħmel propju dan, naqbad ma' ħafna suġġetti li jeċitaw il-Maltin, jenna fil-futbol, il-politika, l-Eurovision, il-Knisja u suġġetti minn dawn u nitrattom imma b'mod satiriku. Biex fl-istess ħin nagħti opportunità lil qarrejja jindunaw kemm xi drabi nkunu tad-daħq f'dak li nagħmlu kif nirraġunaw. Iju tonxor il-ħasla l-bajda, Connie kienet qed tipprova tifhem x'inhuma dawk il-ħġiġiet kwadri jleqqu b'ħafna kaxex skuri li Bridget weħlet fuq il-bejt. Dom, tajt bihom taqbad lit-tifel il-Kanada? U għaliex taħtom hemm ħafna knaten? Ħattella xi ħajt ieħor dik il-minawla. Dominic mar jinforma ruħu l-każin. George il-ħafi għarfu li daw kienu 6 pannelli fotovoltaiċi. U jaf sewwa x'inhuma għax bħalhom għandu 12 waħda fuq il-bejt. Dominic qisu scout ġej lura mit-territorju tal-għadu ġie lura bir-rapport. Skont George il-ħafi dawk pannelli tax-xemx biex jagħmlu l-elettriku. Għal l-absens ta' sodisfazzjon tal-iskoperta imħallat ma' sens ta' diżinteress fis-suġġett. Hekk forsi toqgħod bi kwieta u tinduna li proġetti żejda bħal dawn m'għandniex jirriduhom f'darna. Connie inħasdet minkejja li ma fehmitx kif jagħmlu l-elettriku ma rriditx li Bridget tkun aħjar minnha, lanqas fil-pannelli. Dom, fittex taqsi lil-ħafi minn fejn xtrom dal-padelli, irrid bħalhom. L-għada filgħodu għal ħabta tas-7:30 daqqet il-qampina ta' barra. Fetaħ Dominic bil-frak tal-ħobs mixwi mwaħħal mal-leħja. L-għodwa tajba sinjur, jien Boris ġejt inkellmek fuq is-sistema fotovoltaika li tixtieq tinstalla magħna. Iva, laqlaq Dominic,
Bakkartlu dal-għodu ħabib. Nippreferi nevita l-illa tax-xemx, Sinjur De Montezin. Għallu s-salesman imbaċċaċ u jimsaħ l-araq minn xbidu, maktur xkejken ifjurit. Turini ftit minn fejn jitla l-bejt jekk jogħġbok. Sakemm waslu fit-tarax ta' tromba, laħqithom Koni b'gabbarret tal-fidda bil-kikri tat-te li qalet għad-dota. Ara x'raġel għandi flok daħlu fis-salot bħal nies tellaw fuq il-bejt, ħajilħaq jara lil Bloomer l-isfar minn xhur fil-kamra. Wara li kejjel għal 100 darba, Boris ħareġ bil-konklużjoni. Mela hawnhekk joqogħdu 12 il-panella. Mela bħal ġor se jkollna Kon qabeż Dominic li lanqasu stess ma kien jaf qala ħassu daqshekk entużjast. Koni ħadet ir-ruħ. Mhux talli se jkollna padelli daqshekk Bridget, talli se jkollna d-doppju, is-suqgħod ħares lihom intu tonxor dawk is-srifet imdensin l għandek. Wara niżlu fis-salott u Boris bejn boqqa te kiesħa u oħra tkellem dwar l-aspett finanzjarju tal-proġett. Tarfilhom kemm il-1,000 € jridu jimpalaw biex iwaħħluhomlhom. U tinsewx, sinjuri, li se tkunu qed tibbenefikaw mill-iskema tas-sussidju tal-Gvern. Koni u Dominic baqgħu bħalqhom miftuħ. Qishom kukkudri li jixxemmex dejn l-għadira jistenna la safar xkejkna jinaqrulu l-fdalijiet tal-ikel li weħlu ma' snienu. Meta qam minn fuq is-sufan, Boris ħalla wara dabra għaraq donnu għadu kif poġġa ippopotamu mxarraf. Id-De Montezin iddeċidew li jixtru pannella fotovoltaika waħda. Bija kien se jkollhom biżżejjed elettriku biex kuljum ikunu jistgħu jixelu t-toaster u jieħdu dawra ħobs mixwija kull wieħed. Il-Monsinjur Lawrenz Kakija huwa riċerkatur li fost l-oħrajn kiteb dwar vassalli, Dunkarm u l-istorja u l-grammatika tal-Sinna u nata kemm ġih ir-Repubblika kif ukoll ġih l-Akkademja tal-Malti għal ħidma metikoluża tiegħu. Jekk niġu biex nitkellmu fuq Monsinjur Kakija, Monsinjur Lawrenz Kakija, jew kif jippreferi ħafna drabi u Dun Lawrenz, naħseb li hemm l-ewwel nett żewġ naħat. Ix-xogħol tiegħu bħala qassis u barra milli serva ta' qassis kien ukoll kappillan tal-Gudja u għal żmien arċipriet ta' Ħażebbuċ, Artwelidu. Iktar magħruf imma naturalment bħala studjus tal-Malti. Jiena nammira ħafna lil Monsinjur Kakija għaliex huwa bniedem illi anke fi żmien meta l-Akkademja pereżempju kienet naqset ftit, nixfet ftit mir-riċerka, Dun Lawrenz baqa jistudja, baqa verament ifittex l-għarfien tal-Malti. Studja l-isna semitiċi, daħal għall-arbi u ħalla diversi kodba. Ktib fuq l-isna semitiċi, ieħor ħabbew l-ilsim Malti, il-verbi fil-Malti, studju fuq il-forom, grammatika ġdida tal-Malti u l-aħħar xogħol tiegħu kbir sewa sew ftit snin ilu il-leksikon ta' Michel Anton Vassalli. Dawn huma xogħlijiet uħud żgħar uħud kbar. Il-kbar naturalment huma l-grammatika ġdida tal-Malti fejn ġabbar l-esperjenza tiegħu grammatikali wara ħafna studju u ta' il-fema tiegħu iktar aġġornata fl-1994. U il-leksikon ta' Michel Anton Vassalli. Dun Lawrenz ħallilna żewġ xogħlijiet fuq Michel Anton Vassalli. Biċċa xogħol kbira li hija l-istudjużi hija t-traskrizzjoni tal-leksikon ta' Vassalli miġjub anke għal Malti u min-naħa l-oħra xi ħaġa popolari. Il-ktieb dwar ħajjet Michel Anton Vassalli. Michel Anton Vassalli ħajtu fil-qosor
li ħareġ fl-1988. Tajjeb illi infakkar illi Don Lawrenz il-kidba tiegħu dejjem kienet intiża biex jgħallem lill-poplu. Naħseb illi dan jintrabat anke mal-rwol tiegħu ta' arċiprit fl-aħħar mill-aħħar. Don Lawrenz ma jindirizzax l-istudjużi biss, imma l-ħsieb tiegħu huwa illi n-nies il-kbar Maltin iwassal il-messaġġ tagħhom anke lill-poplu. U allura għandu ħafna xogħlijiet li huma hekk. Barra Michelangelo Vassalli fil-fatt jidħol Dunkarm. U fuq Dunkarm ħarġinna żewġ kodba, Dunkarm il-poeta nazzjonali 1999, u mbagħad madwar 10 snin wara itina Dunkarm il-ħajja tal-poeta nazzjonali. Joġobni Don Lawrenz għaliex f'ħajtu ħannajda kif inħossa nsibu li hu bniedem bilanċjat ħafna u onest. L-affarijiet jgħidhom bid-dritt. U kien bilanċjat anke meta kif semmejt l-Akkademja kienet fi żmien daqsxejn diffiċli fejn kien hemm inħolqu ċerti kontrasti u kien dak li kien qisu d-dawl illi l-istudjużi l-oħra bdew iħarsu lejh biex joħroġhom minn dak l-inkwiet li kien hemm. X'nifhmu b'għana tal-banju? Għalkemm dan it-tip ta' għana madux popolari u l-isem jaf jinstama' stramp f'widnejna, hemm raġuni sempliċi għaliex tagħmmet b'dan it-titlu bħalma naraw f'din ir-rokna. L-għana tal-banju tirreferi bħala isem għall-għana li kienet titkanta madwar lajn tal-ħasselin minn nisa. Issa fil-fatt jiena naf b'okkażjonijiet riferi anki ftit għexieren ta' snin ilu fejn kienu n-nisa jannuha minn bitħa l-oħra, speċi ta' botta u risposta. Jiġifieri jekk inwessaw it-tifsira tal-kelma issib li hija għana li tista' anki titanna mill-irġiel u fuq il-YouTube pereżempju issib xi okkażjonijiet meta il-Bamboccio u Joe D'Amico li kellhom għana tal-banju jew aħjar Joe D'Amico li jinbex u l-Bamboccio janni l-għana tal-banju. Tal-banju għandilek buster inġiba bitwila, meta sħabi jkomplu miegħi jgħidu bħali la-la-lila, la-la-lila. Fis-snin 30 insibu deskrizzjonijiet ta' għana mhux imsejħa tal-banju, imma li kienet titanna pereżempju min kienet iwassal il-ħalib, għax dak kienu iduru bib-bib bil-moża, kellek għana partikolari li titanna minn nisa dak iż-żmien in-nisa kienu jbattnu il-bjut u kemm biex iżommu r-ritmu kif ukoll biex jgħaddu l-ħin kellhom ċertu tip ta' għana, eccetera. L-iktar tibdil ovvju issibu f'reklam ta' snin 70 li kienet jirreklama ċertu ditta tal-magna tal-ħasil u li ssib f'dan ir-reklam huwa li għandek in-nisa qegħdin jannu waqt li qegħdin jagħmlu l-ħasla
U bid-dajsa qed tasal din il-magna tal-ħasil. Issa wieħed jista' jgħid li għalkemm din il-magna tal-ħasil f'dar reklam kienet irreklamata bħala xi ħaġa li ħasserraħ in-nisa, però erdet ukoll l-okkażjoni biex talana. U dal-boħra nerġew niltaqgħu u jekk aħna nibqgħu ħajjin. Nena n-Naħla huwa ktieb bi-storja ta' Patricia Bondin u bil-illustrazzjonijiet ta' Naomi Gatt. F'din ir-rokna nirfsu fid-dinja tal-insetti sabiex insiru nafu aħjar lil Nena. Dan huwa ktieb li jirnexxieli nisfumah imħabba li kelli sena naqra diffiċli bid-diversità li kelli fil-klassi. Allura dejjem kont ħsibt fuqu u din hija li n-naħla kienet differenti wkoll. Kien hemm il-bullying, kien hemm li ħadd ma jrid jilgħab magħha, li ħadd ma jrid jgħinha u hekk kienet fil-klassi. Allura hekk ħadd idea u dawwarta bħala Nena n-Naħla. L-istorja hija li din in-naħla kienet differenti. Kienet bajda kollha minflok il-kulur tas-soltu, safra u sewda. U kulħadd taħares lejha, kulħadd jitħaq biha, ma rridux jilagħbu magħha, hi xogħla tagħmel l-istess bħall-oħrajn, imma xejn ma kienet kuntenta għax ħadd ma jrid jaf biha. Sakemm sa fl-aħħar għajtitilha reġina tal-naħal u ġabitilha mera u orrita li bid-diversità għax il-kulur tagħha kien abjad, xorta taħdem, xorta kienet brava u xorta għamlet xogħla. Darba waħda, meta jien dħalt bl-ikel ġewwa l-ġarra tan-naħal, ir-reġina intebħet li kelli dmuħ f'għajnejja. Għajtitli, Nena, ejja sa hawn, ħdejja. Jien inħsatt għax qatt ma kont irsaqt lejn ir-reġina u anke bdejt nirtot. Hawn majestat tiegħi, x'għandek bżonn? Saqsejta jien kolli beżana. Nena, nixtieq insaqsik bħala reġina tiegħek, jekk intix kuntenta magħna. Saqsit ir-reġina hija u tħares lejja bil-ħlewwa. Pront jiena tilha iva mela. Ir-reġina ħarset ħarsa lejja u reġgħet saqsietni. Imminti kuntenta magħna Nena? Jien bdejt nirtot. Ma rridx noqgħod nikdeb, imma bżajt ngħid il-verità. L-edukaturi għandhom naqra biċċa xogħol fuq dan. F'dak is-sens, il-klassi dejjem hija differenti minn kull sena l-oħra. Id-diversitajiet, il-lingwi li għandna kollox imħaltin ġol klassijiet ta' Malta jgħinu biex dit teacher toħroġ li inti minn fejn inti x'kulur inti li għandek xarek differenti, xorta inti ħatkun tajba daqs ħaddieħor. X'ħan nagħmel? Nerġa' nikdeb u reġina tinkorla u tirrabja miegħi? Jew ngħid il-verità u titħaq bija jew tweġibni b'xi kelma kif kienu jagħmlu ħuti u sħabi. Għalhekk għalaqt ħalqi u ma qed xejn. F'daqqa waħda kif kont rasi baxxuta smajt lir-reġina, Nena, xi qed idejqek daqshekk? Ma flaħtx iktar u fqajt nikbi qalbi maqsuma għall-aħħar. Ir-reġina ġiet ħdejja u bdiet isjel bija. Qabdet kellimni bil-mod il-mod. Sa fl-aħħar ftaħt qalbi magħha u għedtilha, Ħuti, kemm kuġiniti, ħbibi, qatt ma jridu jafu bija. Mhux hekk biss, imma kienu jitqu bija, jajruni u jinkuni. Malli għedtilha hekk għanqitni, bisitni u bdiet titħaq kemm tiflaħ.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.